Is-sena li għaddiet minn 125 pazjent marru jingħataw il-kura barra l-pajjiż, minn dawn 205 kienu tfal. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar dan waqt li kien qed iżur il-ward ta' tfal u l-adolescenti fiċ-ċentru tal-Onkoloġija fl-Isptar Mater Dei u affisser kif dan kien possibbli grazzi għal budget ta' 4 miljun euro li l-Gvern kellu allokati għal kura ta' pazjenti barra l-pajjiż. Naturalment bħala Gvern nieħdu responsabilità tal-pazjenti kollha li kollhom bżonn il-kura ġewwa pajjiżna u rridu nkunu ċerti li trattament apparti li huwa b'xejn huwa ta' eċċellenza u huwa komprensiv li jkopri kollox. U fil-fatt matul is-snin żviluppajna ħafna servizzi ġodda u għamilna ħafna operazzjonijiet u ħafna interventi li qabel ma kienux isiru li konna nsifru pazjenti barra u llum ħafna minn dawn qegħdin isiru Malta. Fost trattamenti ġodda Fern tkellem dwar il-cardiac CT u MRI għal ċerti tipi ta' mart li f'sitt xhur saru fuq madwar 1000 pazjent. Dawn ifrankaw l-iskariġ lil pazjenti li fil-passat kien ikollhom imorru l-Italja għal kura. Saru wkoll vacuum assisted biopsies fuq 20 pazjent bil-maġġoranza tagħhom ikunu nisa li jiġu bżonn din it-tip ta' kura. Dan minn barra li issa il-Gvern qed iħallas biex żewġ ġenituri jivvjaġġaw ma' tfal morda bil-kanċer. Fattur importanti ħafna kif stqarmana l-onkologu u l-President tal-Għaqda mhux governattiva Putinu Kers li partikolarment sajn fl-akkomodazzjoni għal kura tal-pazjenti barra l-pajjiż. Is-sapport ikun ikbar u l-maġġoranza ta' nies dejjem hekk għamlu minn kienu forsi il-ġenitur li ieħor kien iħallas għalih huwa stess, imma issa dik il-problema nqatet u l-affarijiet saru iktar faċli, imma importanti ħafna li l-ġenituri jkunu preżenti tnejn għal kura tat-tifel jew tifla tagħhom f'mument kritiku bħal dak u xejn.